Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli spiċċa mgiddeb mill-proġett tal-iskola f'Santa Luċija, dan wara li f'diskors li jagħmel f'attività politika l-ħadd filgħodu huwa kritika l-Gvern u qal li dan ma investix fl-infrastruttura edukattiva f'pajjiżna. Dan filwaqt li qal li Gvern Nazzjonalista dejjem bena skejjel attrezzati b'kull faċilità. Aħna kellna idea illi bdejna wettqu li ma' kull kulleġġ skolastiku jkollok il-faċilitajiet kollha bil-kumplessi sportivi, bil-laboratorji. Waqfu. Madankollu ma' One News, is-surmas tal-iskola ta' Santa Luċija kien spjega kif l-iskola ta' Santa Luċija kienet ħallit bla faċilitajiet fejn l-istudenti jagħmlu attivitajiet sportivi ġodda. Saħansitra l-iskola lanqas biss kellha sala. L-istudenti hawnhekk u l-komunità ta' Santa Luċija bħala komunità anke skolastika batew mingħajr din il-binja minħabba l-fatt li minħabba l-elementi ta' natura ħafna drabi ċertu lezzjonijiet u ċertu attivitajiet bħal pereżempju Prize Day, eċetera, daw kienu jsiru barra l-binja tal-iskola. Issa permezz ta' din il-binja se jkollna l-faċilità li l-affarijiet nagħmluhom ġo darna stess. Issa dan il-Gvern qiegħed jagħmel tajjeb għal dawn in-nuqqasijiet ta' amministrazzjoni preċedenti b'investiment ta' madwar 4 miljun euro sabiex it-tfal li attendu f'din l-iskola u l-komunità ta' Santa Luċija ser ikollhom faċilitajiet moderni u mill-isbaħ sabiex jew jipprattikaw xi tip ta' sport jew itellgħu xi attività.